Nhar is-Sibt li ġej, f'lejlet il-Festa ta' San Publiu, fuq il-Fosos tal-Furjana se ssir it-12 edizzjoni tal-Festival tal-Lob tan-Nar tal-Art Mekkanizzat. 13 il-Kamra tan-Nar lokali se jikkompetu għat-titlu tal-aqwa wirja, b'kull kamra se tisebixxi l-aħjar żewġ biċċiet tan-nar tagħha biex kollox se jkun hemm 26 struttura tal-lob tan-nar mekkanizzat, akkumpanjat bil-mużika. Noel Castello, direttur tal-festival, qal li l-ġurija se tkun magħmula minn 3 pirotekniċi internazzjonali li se jkunu ġejjin mill-Ingilterra, mid-Danimarka u mill-Olanda. Il-ġurija tagħmel ix-xogħol tagħha fuq 3 meriti. Il-meritu tal-mekkaniżmu li prattikament huma il-fondament ta' dan il-festival, l-aqwa prodotti pirotekniċi użati kif ukoll oriġinalità fid-disinji li joffru dal-irdieden u n-novitajiet li jkunu kapaċi joħolqu kull aqta tan-nar. Il-ġurija se tiddeċiedi wara li tara x-xogħlijiet tan-nar waqt l-armar, is-Sibt waqt il-ħarqa u l-għada permezz tal-filmati. Is-Sindku tal-Furjana, Davina Samuthili, qalet li dan il-festival jiġbed lejh numru kbir ta' dilettanti u se jpaxxi lajn ta' kull min għandu għal-qalbu din is-sena. Il-festival ġa huwa famuż għaliex kieku il-Kunsill Lokali ma jħux inizjattiva sena wara sena sabiex jorganizza dan il-festival u għalhekk qed nattiraw pubbliku differenti sabiex iżur il-lokalità tagħna tal-Furjana. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Silvio Parnis qal li l-Gvern Lokali għandu jgħin f'dawn l-attivitajiet filwaqt li l-lob tan-nar hija xi ħaġa kulturali li tolqot lajn mhux biss tal-Maltin iżda anke tat-turisti li jżuru pajjiżna. Il-festival se jibda l-ħabta tal-10:30 fil-għaxija u f'każ li t-temp ma jippermettix isir il-ħadd wara l-purċissjoni ta' San Publiu.